Bit-temperaturi dejjem jolgħu id-Diviżjoni għas-Saħħa fżat lill-pubbliku dwar l-importanza li wieħed jixrob iktar mis-soltu matul ix-xhur tas-sajf. Dan għax it-temperaturi għoljin jikkaġunaw aktar telf ta' ilma mill-ġisem li jista' jirriżulta biex wieħed jixxotta dehydration. Fid-dawl ta' dan l-avviż it-tabib Jan Kirkop spjega prekawzjonijiet differenti li wieħed jista' jieħu mill-ħwejjeġ li jilbes salli jevita l-ħinijiet li s-saħħa tax-xemx tkun fl-aqwa tagħha. Kappell, il-ħwejjeġ ukoll li nilbsu, ċertu ħwejjeġ ukoll minnhom infushom jaf jgħaddu il-UV rays minn ġo fihom. Irdu nixorbu ħafna ilma, aħna nisimgħu li suppost tixrob 10 litri kuljum. Però dak huwa at room temperature. Ġifier meta ikollok temperaturi li tilgħu lek 35 degrees ġieli anke tilgħu 40 u 45 hawn Malta, hemmhekk titiżżid ħafna iżjed l-intake tal-ilma ġifier 3 anke 4 litri. U hemm ukoll is-sunblock li jgħin biex jilqa' mill-ħsara tal-UV rays fuq il-ġilda. Ovvjament, wieħed idealment jevita l-arħinijiet tax-xemx bejn 11 u l-4 meta tkun l-aktar qawwija. Iżda x-xemx mhix biss ħdejn il-baħar jew fuq il-bejt, anke meta tkun fid-del trid tieħu prekawzjoni u hawn Kirkop insista fuq il-konsum tal-ilma. Dal-prekawzjoni tajjeb li jittieħdu ta' kuljum, l-aktar ħaġa li nara importanti hija li tixrob ħafna ilma. Għax anke meta tkun fid-del xorta hemm is-sħana, u xorta jaf ikun hemm rifless tal-UV rays li jkun qed jirriflettu pereżempju minn fuq il-baħar jew minn fuq windscreen ta' karozza, eċċetera. U ġifieri anke alla volja tkun fid-del ma jkunx dlam fid-del, xorta jkun hemm id-dawl u jaf xorta jkollok dawn l-effetti tax-xemx alla volja tkun fid-del. L-aktar vulnerabbli għat-temperaturi għoljin hemm it-trabi, tfal, anzjani u persuni li jbatu minn mart kroniku. Jan Kirkop stqar li jekk wieħed ma jieħux prekawzjonijiet, il-konsegwenzi huma serji, tant li jistgħu ikunu fatali. L-aktar komuni huma heat, sunstroke, fejn wieħed jibda jħossu ma jiflaħx għal ġranet ta' wara din l-exposure, jaf saħħansitra anke jitla' d-deni. Wieħed jista' jkun anke dehydrated, effetti immedjati, pereżempju jekk tkun f'xi kunċert f'disħana, jaf pereżempju dak li jkun iteħħas ħażin, ikun hemm rifless tal-ġisem fejn iwaqqa l-pressjoni u jesperjenza ħass ħażin għax taqa' l-pressjoni f'daqqa. Ukoll jaf ikollok sunburns tal-ġilda li saħħansitra jaf ikunu severi fejn wieħed jaf anke jiżviluppa bżiżaq fuq il-ġilda. Għalhekk gawdi s-sajf biktar kawtela u serħan il-moħħ.